Il-Partit Nazzjonalista qed jagħti l-impressjoni li l-Gvern għandu jinjora deċiżjonijiet ta' istituzzjonijiet ewlenin sabiex jagħti kemm persuni li qegħdin fiċ-ċentru ta' sentenzi fil-qorti. Waqt program fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista sar intervent minn Ġanni Attart li għal darbtejn il-qorti qatet żewġ sentenzi kontrih dwar ngħaġ li għandu u li mhumiex reġistrati. Ħaġa li kif irrimarkaw kemm il-darba veterinarji tal-Gvern awtomatikament tpoġġi riskju fuq is-saħħa pubblika u dan għax hi diffiċli jkunu traċċati l-oriġini tagħhom. L-intervent sar waqt programm li bħala mistieden kien hemm id-Deputat Nazzjonalista u kelliem għall-Ġustizzja Jason Azzopardi. Intervent li matulu Azzopardi ħalla li l-Attart jattakka l-Ġustizzja. X'jiġifieri l-qorti darbtejn? Tajt, li qatlu n-naġ minħabba saħħa pubblika. Imma ma kienux morda. Din taf tisħi l-qorti imma. Quddiem is-sentenzi tal-qorti, Attart dar lejn il-Partit Nazzjonalista għal Refuġju. Però nixtieq nitgħamilek Jason, u anke ma sajni. Batlu email li sajni biex nitgħamilek. Il-każ ta' Attart imur lura għall-2012 meta Ġanni Attart fetaħ kawża kontra s-servizzi veterinarji wara li nqatlu uħud mill-merħla. Dan wara li għal sentejn sħaħ ma saru ebda sforzi minnaħa tiegħu biex in-naġġ ikunu rreġistrati. Fis-sentenza li tat il-qorti nnutat ukoll li Attart mhuwiex bidwi u li l-post fejn jiraw ma kellux il-permessi neċessarji. Fis-sfrena ta' opportuniżmu politiku Jason Azzopardi nesa d-deċiżjoni tal-qrati, nesa li jkellem għall-ġustizzja u sejjaħ it-talba ta' Attart bħala karba. Intant meta l-kelliem ewlieni għal-għawdex Chris Said kien mistoqsi dwar jekk ir-risposta ta' Buzuttil lill-Attart u x'se tkun differenti mill-qorti, Said wieġeb li mhuwiex profeta. Simon Buzuttil x'ħajgħidlu? Jiena qed ngħidlek laqgħa ma' Simon Buzuttil sa fejn naf jien għadha ma saritx x'ħajgħid allura jien m'inhiex profeta x'se jgħid Simon Buzuttil lil Ġanni Attart.